Mara tirrakkonta ma' One News kif fil-jiem li għaddew marret fil-Berġa ta' Birzebbuġa biex tiġbor il-pilloli tomma u ta' żewġa. Iżda bħasda liha sabet il-kartuni tal-pilloli ntilfu u għalhekk ma setax tieħu l-mediċini li kellha bżonn. Il-mara tgħid li din mhix ħlief traskuraġni minn min suppost huwa responsabbli. Traskuraġni hu għandna l-karta roża, il-kartuna roża, il-kartuna s-safra, karta roża, il-permessi ma nafux sa nagħmlu aħna u bla pilmli. Ġaddi ġimma mingħajr pilmli. Il-mara tesprimi tħassib tagħha li jekk daw il-karti jibqgħu ma jistabux ma jkollix tri oħra ħlif li tixtri minn buta lista twila ta' mediċini li għandha bżonn għal omma u r-raġel tagħha. Di jekk ma jkollix il-pilmli sa ġimgħa oħra ikolli nixtrila. Tieħu il-mammi tieħu wieħed ngħid li 4, 5, 6, 7 affarijiet. U r-raġel jieħu 3 affarijiet. Di trid il-pensjoni kollha biex nixtrila daw il-pilmli kollha. Għandha talqa l-pressjoni, għandha ħafna affarijiet. Sitwazzjoni simili fil-Berġa tal-Gvern fiż-Żejtun fejn mara rrakkontat ma' One News kif għandha bżonn tiġbor il-pilloli għal qariba tagħha illi hija anzjana. Minkejja li ġiet imwiegħda li ser tirċievi l-kartuna bil-posta għaddew numru ta' jiem u għadha ma rċifiet xejn. Issa di l-kartuna qaltilha il-ġimgħa l-oħra n-nefs li ħalli nċefuha bil-posta bad ġimgħa u ġurnata għadna laqas iċċevejnihom di il-kartuna. Minħabba din is-sitwazzjoni il-qariba ta' din il-mara ilha diġà ġimgħa mingħajr il-pilloli tal-pressjoni. Tfisser din it-traskuraġni bħala inaċċettabbli. Daw mhux affarijiet u daw is-soltu meta tkun biex iġġedded il-kartuna. Jibatuk biex iġġedded inti, mhux aqqas jafu fejn huma daw il-kartun tagħna. Da mhux tlifnihom aħna da min-naħa tagħhom għax inti tihom il-kartun bil-karta b'kollox, bir-riċetta, u mbagħad kemm tmur tiġbor il-pinnoli. Mhux xejn.